Il-laqda reboot għal trasport pubbliku aħjar tfakkar li aktar minn sena ilu il-poplu ġie mwiegħed tibdil drastiku fit-trasport pubbliku u li iżda fi kliemhom il-weda riżultat biss f'diżappunti. Jgħidu li żmien fejn il-Gvern u l-Arriva jibqgħu jitfgħu ir-responsabilità fuq xulxin issa spiċċa. Min-naħa tal-Ministeru minn Transport Malta kien hemm ħafna constraints li għamlu fuq il-kumpanija li limitathom fis-servizz tagħhom, speċjalment fuq dak li huwa disinjar ta' toroq, minn kien qed jagħmilhom dan mill-lider joqgħod kuljum ġewwa l-uffiċċju m'għandux idea x'kont isir fit-toroq. Il-laqda reboot li tinkludi studenti u ħaddiema b'ebda affiljazzjoni politika qalet li l-awtorità tal-Gvern Transport Malta uriet arroganza meta ma konsultatx lill-pubbliku. Konsultazzjoni setat evitat ħafna mill-problemi ewlenija fosthom nuqqas ta' tħejjija prattika fir-rotot. Reboot awgurat li biżżieda fir-rotot mix-xahar li jmiss ikun hawn biżżejjed vetturi li jkopru s-servizz dirett lejn Junior College, Higher Secondary u l-MCAS. Problemi oħra huma nuqqas ta' ventilazzjoni f'xi vetturi u l-bżonn ta' aktar shelters fil-bus stops. Il-laqda titlob ukoll li persuni b'diżabilità jerġgħu jibdew iħallsu anqas. Dawn huma t-temi li se jkunu indirizzati nhar il-ġimgħa 4 ta' Novembru meta Reboot se tella mixja ta' protesta fil-Belt Valletta li tibda fis-6 ta' filgħaxija minn ħdejn il-Funtana. Aħna rridu nkunu l-vuċi tal-poplu. Nemmnu li f'kemm il saret ir-riforma l-poplu qatt ma ġie kkonsultat fl-ebda moment. Rridu nuru li issa kemm ħinkollu jweduna ħafna riforma wara riforma wasal iż-żmien li ngħidu li l-poplu jetem, il-poplu mhux xi ħaġa li soqgħod tilabbih. Dakinhar stess fil-Parlament se jkun qed jittieħed il-vot fuq il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li titlob għar-reżinja tal-Ministru Ostingat li kien responsabbli mir-riforma fit-trasport pubbliku.